Permezz ta' dokument ġdid, aktar minn 30,000 Malti u 51,000 oħra ta' dixxendenza Maltija li diġà jgħixu fir-Renju Unit se jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu fir-Renju Unit wara Brexit li mistennija s-saħħ fl-aħħar ta' Marzu ta' sena d-dieħla. Il-Gvern Ingliżi konferma li ċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea li bħalissuhom residenti fir-Renju Unit u oħrajn li beħsibhom imorru jgħixu fil-pajjiż għandhom sa Ġunju tas-sena 2021 biex japplikaw għad-dokument ġdid ta' residenza. One News tkellem għall-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela dwar din l-iskema. Ħajkun hemm din l-iskema ħansieħu lilek tal-settled status u allura wieħed irid japplika għal din l-iskema li għad trid toħroġ. Biex wieħed japplika jrid ikollu passaport validu jew inkella karta tal-identità nazzjonali valida u jrid ukoll jipprovdi prova ta' residenza fir-Renju Unit. Il-Ministru Abela ħeġġeġ lill-Maltin li jgħixu fir-Renju Unit biex jiġbru d-dokumenti biex jirreġistraw u juru li għandhom il-permess meħtieġ biex jgħixu u jaħdmu fir-Renju Unit. Dan għax wieħed għandu bis-sentej biex jagħmel l-applikazzjonijiet meħtieġa. Fit-30 ta' Ġunju tas-sena 2021 mbagħad jiskadi l-perjodu ta' meta wieħed jista' japplika għal dak li qed jissejjaħ bħala pre-settled status jew inkella second settled status. Hawnhekk imbagħad wara dik id-data ta' 30 ta' Ġunju 2021 ikunu jistgħu japplikaw biss raba ta' dawk li diġà qed jgħixu fir-Renju Unit jekk dawk ikollhom l-iskop li jmorru jgħixu hemmhekk għat-tul. Bħalissa Malta għandha l-ikbar komunità tad-diaspora barra mixtutna fir-Renju Unit. E kif huwa stmat li qed jgħixu fil-pajjiż madwar 81,000 persuna Maltija, jiġifieri 31,000 ċittadin Malti u 51,000 persuna ta' dixxendenza Maltija. Wieħed jista' jikseb iktar informazzjoni dwar l-applikazzjonijiet meħtieġa billi jikkuntattja lill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin.